Sinjuri, nilqawkom u nirringrazzjawkom li naqadtu magħna llejla. L-impjegati tal-Ena Malta PLC flimkien mal-istudenti u l-letturi tal-Istitut tal-Arti Kreattiva ġewwa l-Emcast ħadmu jitfid f'dawn l-aħħar xhur f'kollaborazzjoni kemm xejn differenti sabiex twildet il-produzzjoni artistika li qed naraw qudiemna. Ninsabu fuq l-għolja tal-Ġiżwiti fil-qalba tal-Port il-Kbir fuq art bi storja li tmur lura eluf ta' snin. Fuq ix-xelluk, tankijiet ta' żejt, ċmini u boilers u l-aħħar fdalijiet ta' passat ta' aktar minn 60 sena ta' ħidma u żvilupp fil-ġenerazzjoni tal-elettriku fil-Marsa. Fuq il-lemin, ċentru ta' distribuzzjoni ġdid, ħolqa ewlenija fis-Sistema Nazzjonali ta' Tqassim tal-Elettriku madwar il-pajjiż. Warajna id-djar, it-toroq u l-pjazzezz tal-poplu tal-Marsa. Fin-nofs ta' kollox il-mafkar bl-isem 2017. Is-sena 2017 timmarka l-40 anniversarju mit-twaqqif tal-Ena Malta. Fredrika Zoppardi, Executive Chairman tal-Ena Malta PLC u Sun Yi, Deputy Chairman tal-istess kumpanija, se jfrustrulna kif is-sena 2017 hija wkoll is-sena ta' bidu ġdid tas-sostenibilità u żvilupp għall-Ena Malta PLC, għall-Marsa u għall-Malta. Onorevoli Prim Ministru, residenti tal-Inħawi, kollegi, grazzi mill-qalb li naqadtu magħna għal din is-serata. Il-mafkar li għandna qudiemna huwa produzzjoni artistika li jaqqad flimkien elementi differenti ħadit mill-qalba tat-turbini u boilers tal-Marsa Power Station u materjali ġodda f'jamanti fis-sfond tal-ġebla Maltija, is-sisien ta' pajjiżna. Elementi b'xejriet kompletament diversi li bil-kreattività tal-istudenti u letturi tal-Emcast, bil-ħiliet tal-ħaddiema tal-kumpaniji tagħna u bil-kollaborazzjoni ta' ħafna entitajiet u kumpaniji oħra ħolqu l-akbar installazzjoni artistika ta' din ix-xorta f'Malta. Nixtieq nifraħ u nirringrazzja lilkom ilkoll li għandu l-aħħar xhur iddedikajtu l-enerġija tagħkom u ġbittu ħabel wieħed biex din l-idea llum saret realtà. Dan il-mafkar huwa memorja ta' 60 sena ta' storja fil-ġenerazzjoni tal-elettriku fil-Marsa, huwa simbolu tal-kapaċità u d-determinazzjoni tal-ħaddiema protagonisti f'din l-istorja. Aktar minn hekk, huwa sinjal ċar tal-bidla tad-direzzjoni ġdida li qed ngħixu fis-sena 2017, kemm għal dawn l-inħawi tal-Marsa kif ukoll fil-qasam tal-enerġija f'pajjiżna. Kif tistgħu taraw minn dar ritratt sa sentejn ilu minflok il-mafkar warajna kien hawn strutturi antiki tal-Power Station li tħallew mitluqa għal snin twal. Illum għandna wieħed mill-akbar ċentri ta' distribuzzjoni tal-pajjiż bil-akbar apparat avvanzat biex inkomplu ntejbu s-servizz tal-elettriku fl-Inħawi. Għandna wkoll din l-attrazzjoni artistika tista' tgħid l-ewwel pass fir-riġenerazzjoni ta' dawn l-Inħawi tal-Marsa. L-2017 l-isem ta' dal-mafkar hija s-sena ta' bidliet sbieħ għall-kumpanija Ena Malta u għas-settur tal-enerġija f'pajjiżna wkoll. 4 snin ilu kellna l-aġenziji ta' kreditu internazzjonali iwissuna li d-djun tal-Ena Malta qed jimmaġġraw l-ekonomija tal-pajjiż. Kellna fost l-ogħla tariffi tal-elettriku fl-Ewropa, piż kbir fuq il-familji u n-negozji. Minkejja dan, Ena Malta xorta waħda kienet tagħmel it-telf u żżid id-djun. Tant li kien hemm min issuġġerixxa li t-tariffi għandhom ikomplu jolew. Ena Malta kienet tilfet il-kontroll fuq il-ġbir tal-ħlasijiet dovuti lilha, brata allarmanti tal-elettriku misruq, jew ma jitħallas. Kellna proġetti kbar fosthom l-smart meters, interconnector bejn Malta u l-Italja u t-tisħiħ tas-sistema tad-distribuzzjoni ġġamjati b'nuqqas kbir ta' riżorsi u idejat sabiex jitkomplew. Fil-ġenerazzjoni tal-elettriku konna għadna niddependu fuq l-impjanti tal-heavy fuel oil tal-Marsa Power Station u ta' Dellimara, impjanti ineffiċjenti b'konsegwenzi ambjentali kbar. Tajjeb niftakru li l-aktar impjant antik ta' Dellimara huwa antik 3 snin biss inqas mill-Marsa Power Station. Sitwazzjoni simili kienet qed tiżviluppa fid-distribuzzjoni tal-elettriku. L-investiment fit-tkabbir u t-tisħiħ tas-sistema li twassal l-elettriku fid-djar, fil-fabriku, fin-negozju kien majna kważi għal kollox. Illum l-2017 qed naraw Ena Malta differenti.
Bdejna bil-kontra. Minflok kollejna t-tariffi raħħasnihom b'25%. Dan ifisser li Malta bdiet trasformazzjoni tagħha billi tilfet ma' 80 miljun euro kull sena. Iżda dan kien l-ewwel pass li trasformazzjoni tal-Lina Malta kellha għan ewlieni li npoġġu lill-klijenti fiċ-ċentru tal-attenzjoni tagħna sabiex noffru servizz aħjar bi prezz raġonevoli. Minn hemm bdiet ħidma twila sabiex kull operat tal-kumpanija jsir aktar effiċjenti. Nagħmlu ferm aktar b'ħafna nqas. Bnejna mill-ġdid il-qasam tal-ġenerazzjoni tal-elettriku illum il-marsa mitfija u aktar minn nofsa żarmata. L-impjanti għandi kif Dellimara waslu fl-aħħar sigħat tagħhom ukoll. L-interconnector tlesta u l-impjant Dellimara 3 tal-BWSC qed jaħdem bil-gass minflok bil-heavy fuel oil. Għandna power station ġdida taħdem bil-gass għaddejja bl-aħħar testijiet biex tibda topera b'mod sħiħ ukoll. Fuq kollox qed nużaw l-aħħar ftit heavy fuel oil qabel nifqu nużawh darba dejjem f'dal-pajjiż. Naqqasna s-serq tal-elettriku brati sorprendenti. Qed nifrankaw ma' 30 miljun euro li qabel kienu jinstelqu. Tejjibna s-sistema tal-kontijiet sabiex issa l-maġġoranza tal-klijenti qed jirċievu kontijiet attwali kull xahrejn. Naqqasna l-ammont ta' kontijiet mhux imħallsa b'aktar minn 50%. U l-klijenti qed jinqdew aħjar u aktar malajr. Jekk qabel kont applikajt għas-servizz tal-elettriku ġdid sa 3 snin ilu, kont iddum xahar tistenna. Illum tapplika u jkollok id-dawl f'anqas minn 11 ġurnata, titjib ta' 62%. Implementajna investiment bla preċedent ta' aktar minn 80 miljun fis-sistema ta' distribuzzjoni, fosthom 6 ċentri ta' distribuzzjoni bħal din ta' maġembna. X'ifisser da? Ifisser li għandna sistema ta' distribuzzjoni aktar affidabbli. Ifisser li naqqasna l-qtuħ tad-dawl għall-klijenti tagħna b'61%. Ftit tal-ġimgħat ilu l-Aġenzija tal-Kreditu Standard & Poor's ikkonfermat li f'dawn l-aħħar 4 snin Lina Malta rnexxielha twettaq trasformazzjoni li kienet teħtieġ minn djun jiżdiedu sena wara oħra għal qagħda sostenibbli u profitabbli. Bħalma għamlu diversi aġenziji ta' kreditu oħra, Standard & Poor's għamlita ċara li l-pjana l-ġenerazzjoni tal-elettriku minn sorsi aktar nadifa, il-ħidma tal-imsieħba tagħna Shanghai Electric Power u Electrogas Malta u l-impenn biex insiru kumpanija aktar effiċjenti kienu passi jaqlin li diġà qed iħallu l-frott. Dan ifisser Lina Malta mhux biss m'għadix pis fuq l-ekonomija tal-pajjiż, iżda saħansitra qed tinvesti biex twitti t-triq għal aktar tkabbir ekonomiku. Bħalma għamlu dawk kollha li taw sehmhom fil-mafkar ta' warajna li jemmnu fi proġett li għal-bidu der diffiċli u stinkaw sakemm ma jtquh, hekk ukoll għamlet Lina Malta f'dawn l-aħħar snin. Fl-imkien ma' l-imsieħba strateġiċi tagħna bl-appoġġ ta' diversi entitajiet u kumpaniji oħra bil-kooperazzjoni tal-klijenti tagħna u fuq kollox bl-impenn tal-ħaddiema irnexxinna nwettqu l-bidla Lina Malta tant kellha bżonn. Bidla 4 snin ilu kienet tidher impossibbli. Illum il-klijenti tagħna qed iħossu r-riżultat ta' trasformazzjoni ta' Lina Malta. Qed igawdu arja aktar nadifa qed iħallsu inqas għal servizzi aħjar. Taħt il-logo tal-kumpanija tagħna dan l-aħħar żidna messaġġ qasir li ntażel mill-klijenti u l-impjegati tagħna. Energize your ideas. Energizza wettaq l-idejat tiegħek. Dan messaġġ huwa l-mira tagħna qasni li ġejjin. Id-determinazzjoni, il-kreattività u kapaċità li jurejna f'dawn l-aħħar snin, l-istess valuri li ħadnu l-ħaddiema tal-Marsa Power Station għal 60 sena ser jibqgħu magħna fl-isfidi u l-opportunitajiet li għandna qudiemna. Ser inkomplu naħsbu bil-qudiem biex nipprovdu l-enerġija li pajjiżna għandu bżonn biex jirnexxi waqt li nilħqu l-aspirazzjonijiet tal-familji u n-negozji klijenti tagħna. Ser nibqgħu nistinkaw sabiex natuk servizz ta' enerġija aħjar, l-enerġija li teħtieġ biex l-idejat tiegħek isiru realtà. Ringrazzjak. 尊敬的总理阁下、江大使、贵宾们、朋友们，晚上好。
Your Excellency Prime Minister, respectful Ambassador Jiang, distinguished guests and friends, good evening. 今天我很荣幸的能够与各位共同来庆祝 Enmarta 改制后的成功变化，一起见证公司2年来取得的显著的成绩，分享公司齐心协力实现现阶段的目标的喜悦。在此，我仅代表上海电力祝贺今晚的活动圆满成功，同时也向 Enmarta 40岁生日送上最真挚的祝福，祝愿公司不断向国际化、区域化运营转型，争创100年辉煌。Today, it is my great honor, together with you, to celebrate a success transition of Enmarta after its restructuring, to witness the remarkable achievement of the company in the past 4 years, to share the happiness of achieving the periodical target through the effort of everyone. I would like to send my greetings on behalf of Shanghai Electric Power to a successful inauguration of this monument to the Masha Power Station, and to send our sincere regards to Enmarta on its 40 years anniversary. I wish the company to continue its transformation to an international regional provider, striving for success and prosperity for many years to come. 2013年，我第一次登上马耳他岛，便被这里的风土人情所吸引。我们常说，良好的开端就是成功的一半，良好的合作伙伴是项目成功的开端。上海电力与 Enmarta 合作取得今天的成绩，离不开中马2国政府的关心和支持，也离不开双方企业的员工辛勤的付出，以及员工家属对公司的信任和理解。这正是彼此真诚合作的基础。我代表股东方向大家的鼎力支持表示衷心的感谢。The first time I visited this island in 2013, I was attracted by the people and the custom here. In China, we have a saying, a well begin is a half done. A good partner will lead to a successful project. Cooperation with Enmarta to reach today's achievements cannot be separated from the two governments' attention and support at all levels. Hard work from employees of both companies, as well as trust and understanding from our employees' families. All of this has built up a basis for our cooperation. On behalf of the shareholder, I would like to express my heartfelt thanks to everyone. 风雨40年 ，Enmarta 从一个本土化的国有企业转变成一个国际化的能源公司，从小岛走向全球。这和我们习总书记提出的“走出去”异曲同工。我们上海电力也紧跟“一带一路”的步伐，携手 Enmarta 走出了一条独具特色的中欧合作创新之路，走出了一条中马协作共赢的未来之路。Enmarta 与上海电力的合作，双方建立在互信互利的基础之上，尽职尽责，共同致力于马耳他能源结构的改革，为实现欧盟2020年绿色能源计划添砖加瓦。In its 40 years history, Enmarta is transforming from a state-owned local enterprise into an international energy organization, from locally to internationally, which happens to be the same concept of Go Global as our presidency has been promoting. Shanghai Electric Power is following closely the One Belt and One Road strategic direction, and together with Enmarta is working to establish a unique innovative Sino-Europe cooperation path to set up a future cooperation based on the win-win objective between Malta and China. Enmarta and Shanghai Electric Power Corporation are based on mutual trust and benefits, and are committed to the reform of energy structure in Malta, aim to contribute to achieve the green energy target of European Plan in 2020. 马耳他
是上海电力进驻欧洲能源市场的第一站。马耳他能源合作项目的成功，将为上海电力未来国际化跨国经营奠定坚实的基础。彼此将继续本着互利共赢的宗旨，不断提高马耳他能源效率和产能，以清洁环保电力供应为己任，同时携手开拓欧洲新能源市场，一同走出去，开辟中欧合作的新篇章。作为项目的参与者、见证者，对此我充满信心。Malta is the first European energy step of SCPM, and the success of the Malta Energy Corporation will build a solid foundation for the future internationalization of Shanghai Electric Power. We will carry forward a win-win oriented purpose to continuously improve the energy efficiency and productivity. Strive to provide a more clean and environment-friendly power supply as our responsibility. Meanwhile, working hand in hand to develop renewable energy markets in Europe, going global together to open up a new chapter in Sino-Europe cooperation. As a project participant, witness, I'm full of confidence. 最后，感谢所有为马耳他能源合作提供帮助的各位朋友，感谢大家对马耳他以及对上海电力的一贯的支持。我们坚信，中马企业友谊之花将开遍欧洲大陆。谢谢大家。Last but not the least, I would like to thank all the friends who have provided assistance to the Malta Energy Corporation, and thank you for your consistent support to Eni Malta and Shanghai Electric Power. We firmly believe that the flower of friendship between Maltese and Chinese enterprises will blossom all over the Europe. Thank you. Il-bini ġdid li għandna ma' ġembna huwa l-akbar fost 6 ċentri ta' distribuzzjoni ġodda li Eni Malta qed tinvesti fihom sabiex ittejjeb il-kwalità tas-servizzi tal-elettriku lill-klijenti. Il-Marsa North Distribution Center huwa ħolq ewlenija tas-sistema li twassal l-elettriku mill-power stations sa djar, ħwienet, postijiet tax-xogħol u kull fejn ikollna bżonn nużaw l-elettriku. L-iżvilupp ta' dan iċ-ċentru huwa parti minn investiment multimiljonarju li Eni Malta nediet fis-sena 2014 biex issaħħaħ is-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku nazzjonali. Dan iċ-ċentru ta' distribuzzjoni ġdid issa qed inkunu nżidu l-flessibilità u l-kapaċità f'dawn l-inħawi tal-gżira. Permezz ta' konnessjonijiet ġodda se nkunu nżidu il-modi kif nistgħu nwasslu l-elettriku fl-inħawi tal-Marsa biex minn hemm jiġi distribwit għal ċentri ta' distribuzzjoni oħra. Qegħdin ukoll inlaħqu ma' żieda fid-domanda li dejjem qed nesperjenzaw minn sena l-oħra. Dan iċ-ċentru ġdid se nkunu tinżidu s-sors ta' elettriku f'dawn l-inħawi tal-pajjiż biex hekk inlaħqu ma' żieda hekk kif tkompli tikber minn sena l-oħra. Iċ-ċentru tad-distribuzzjoni jinsab fit-tarf tas-sit tal-Marsa Power Station li waqfet taħdem fl-2015. Fil-fatt, f'dan iċ-ċentru nsibu wkoll switchgear, transformers u sistemi oħrajn tad-distribuzzjoni tal-elettriku ġodda. Dawn qed joħdu post oħrajn antiki li kien hemm fil-Power Station biex titwassal il-provista f'diversi nħawi ta' Malta. Għalhekk, l-iżvilupp ta' dan iċ-ċentru kien ukoll meħtieġ biex din il-Power Station qadima tkun tista' tkompli tiżżarma u titneħħa. Il-Marsa Nord huwa ir-raba' ċentru ta' distribuzzjoni ta' 132 kV li għandna f'Malta. 132 kV jiġifieri 330 darba iżjed mill-elettriku u l-voltaġġ li għandna fid-djar tagħna. L-elettriku f'dan iċ-ċentru jasal permezz ta' cables li jmoddija minn mini sotterranji li ġejjin kemm mill-impjanti li hemm ġewwa Dellimara kif ukoll mill-Malta Italy Interconnector. Hekk kif l-elettriku jasal f'dan l-impjant qed jitwaqqal 33,000 volt permezz ta' transformers kbar. L-elettriku mbagħad jiddistribwit jew jitma' bosta ċentri ta' distribuzzjoni oħra li hawn f'dan il-pajjiż.
Hemmhekk il-voltaġġ jerġa' jitwaqqa għal livell iktar baxx biex imbagħad jitqassam f'substations li hawn madwar il-lokalitajiet kollha ġewwa Malta. Minn hawnhekk minn kull substation l-elettriku mbagħad jitqassam lill-klijenti kollha tagħna. Il-proġett jibda billi jitwaqqaw għadd ta' strutturi li kienu jagħmlu parti mill-Marsa Power Station. Fl-istess waqt għaddejja ħidma fuq id-disinn tal-bini u tal-apparat. Il-periti u l-inġiniera rridu jaħdmu id fit biex l-istruttura tkun tiflaħ għal ħtiġijiet u t-toqol ta' dan it-tagħmir kbir. Il-binja titlesta fil-bidu tas-sena 2016. Fl-istess żmien, l-apparat meħtieġ jitlaq minn fabbriki fl-Italja, il-Ġermanja u l-Awstrija fi vjaġġ bil-baħar lejn il-Gżejjer Maltin. Taħt l-art bejn il-Marsa u Ħalqormi titħaffer mina ta' 2 kilometri li minna jgħaddu l-cables li jgħaqdu dan iċ-ċentru mas-sistema ta' distribuzzjoni. L-apparat jasal Malta u jitwaħħal fil-post. Fl-aħħar xhur tas-sena 2016 tibda topera l-ewwel fażi ta' dan l-iżvilupp. Meta l-apparat jasal fiċ-ċentru ta' distribuzzjoni, aħna nkun qegħdin hemmhekk insegwu pass pass dak li jkun qed jiġri biex bekk nikkonfermaw li dak li kien maqbul fil-pjanti u fid-disinji qiegħed jiġi segwit. Meta l-installazzjoni tkun lesta, aħna ngħaddu għal fażi tat-testing. Flimkien mal-kuntrattur nippreparaw proċeduri u lista ta' testijiet li hemm bżonn li jsiru. Peress li ċentru bħal dan jaħdem mod awtomatiku mingħajr ma jkun hemm bżonn l-ebda ħaddiem fil-post, aħna naraw li l-apparat jista' jiġi kontrollat u monitorjat minn network control room fejn ikun hemm inġiniera li jkunu qegħdin jimmonitorjaw iċ-ċentru ta' distribuzzjoni kollha tal-pajjiż. Il-Marsa North Distribution Center jibda jopera b'mod sħiħ fl-2017. Enemalta PLC se tkompli tinvesti f'sistemi ta' distribuzzjoni tal-elettriku ġodda, aktar flessibbli u aktar affidabbli, sabiex tiqpa' tejjeb il-kwalità tas-servizzi tal-elettriku lill-klijenti kollha f'Malta u Għawdex. Nistiednu lil Konrad Mizzi, Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru għal kelmtejn tiegħu. Good evening. Huwa ta' unur li llum qiegħed hawnhekk mal-Prim Ministru, mal-leadership tal-Enemalta, mal-kollegi mill-Kabinett u mal-komunità tal-Marsa u tal-Akwati biex innedu din iċ-ċerimonja u dan il-monument tan sabiħ. Meta kelli biss 10 snin, jien niftakar dak iż-żmien il-Gvern kien iwiegħed li l-Marsa Power Station se tagħlaq darba l-dejjem. Dak iż-żmien kienet il-ħolma tal-Marsin, tan-nies tal-Ħamrun, tan-nies tal-Valletta, tal-Furjana, tar-Raħal Ġdid, tal-Fgura, ta' Santa Luċija li din il-Power Station tingħalaq. Żmienet kienet tiġamlita. Il-makkinarju kien qdiem, kien sar ineffiċenti u kien iħammeġ. In-nies tal-Akwati kienu mindorrin bil-trap iswed fil-btieħi tagħhom u il-mart respiratorju kien xi ħaġa li kienet regolari f'din l-akwata. Illum jiena gburi li wara 4 snin ta' ħidma flimkien mat-tim irnexxielna darba l-dejjem nagħlqu l-Marsa Power Station. Il-Marsa Power Station li tat ħafna l-pajjiż pro żmienha kien għadda. Il-Marsa Power Station li setet tingħalaq biss permezz ta' pjan tal-enerġija li kien ifisser li qalba l-gass ġewwa Dellimara il-mix bl-interconnector kif kollu renewable energy. Permezz ta' din il-mix, permezz tal-qalba l-gass din is-sena, stajna nagħlqu l-Marsa darba l-dejjem. U permezz ta' dil-viżjoni li ħabbarna aħna fl-2013 u implementajniha tul din il-leġislatura, illum il-ġurnata l-emissjonijiet naqsu bin-nofs, it-trap iswed li joħroġ miċ-Ċumini naqsu b'90% u l-carbon emissions naqsu b'1,100,000 tunnellata. Naħseb dan huwa pass importanti u naħseb l-ikbar monument li qed nagħtu hawnhekk huwa fil-fatt monument ambjentali. Dan huwa proġett ambjentali li għamel inroads kbar f'dan kollu li qed nagħmlu. Tajjeb li ngħid li tul dawn l-aħħar 4 snin l-Enemalta ħadmet ħafna biex tbiddel lilha nnifisha. Minn state-owned enterprise sirna public limited company. Sirna kumpanija li mhux biss naqset it-tariffi, iżda li ġibdet li għal-investiment. Investiment ta' 350 miljun euro mix Shanghai Electric Power.
kienet kumpanija li investit fid-distribuzzjoni, kienet kumpanija li naqset is-serq, kienet kumpanija li rnexxiela taqta' darba l-dejjem l-użu tal-heavy fuel oil minn pajjiżna. Aħna kburin tal-achievements li għamlet l-Enemalta, aħna kburin bil-komunità u s-support li tat il-komunità tal-Marsa tul dawn is-snin kollha. Il-pass li jmiss huwa iva li nerġu noħolmu. Ħlomna li nagħlqu l-Marsa Power Station u għalaqniha, issa l-futur huwa se jiġri f'dan is-sit tant sabiħ. La darba tiżżarma l-Marsa Power Station u bħalissa għaddej ix-xogħol ta' decommissioning permezz tal-kuntratturi hawnhekk u x-xogħol għaddej b'ritmu maġġel u se nissalvagwardjaw ukoll il-cultural heritage li hemm fil-Marsa Power Station, mod partikolari l-Station A li hija cultural heritage. Aħna se nkunu f'pożizzjoni li jkollna belt ġdid hawnhekk. Is-sajs tal-peninsula hija waħda kbira, is-sit huwa sabiħ, jagħti fuq il-baħar u n-nies tal-Marsa ħaqhom pjan ta' riġenerazzjoni. Il-munament illum għalija jfisser numru ta' affarijiet, ifisser rikonoxximent għall-attivitajiet li saru ġewwa l-Marsa, rikonoxximent għall-ħaddiema, rikonoxximent li mixin il-qudiem għall-enerġija nadifa, imma rikonoxximent ukoll li dan il-gvern jemmen fil-Marsa, jemmen f'din lokalità u li mhux biss se nagħmlu regeneration tas-sit, imma l-intenzjoni tal-gvern hija li nagħmlu regeneration tal-Marsa kollha kemm hi. Din hija xi ħaġa li nemmnu fiha li biħsibna naħdmu flimkien mal-Kunsill Lokali tal-Marsa u l-Kunsilli tal-Akkwati biex hawnhekk ġewwa l-Marsa nerġgħu noħolqu spazji miftuħa, attivitajiet kummerċjali, attivitajiet kulturali u għalhekk nistidinkom li terġgħu tibdew toħolmu, taqsmu magħna l-idejat tagħna ħalli flimkien fis-snin li ġejjin inwettqu dan il-proġett tant sabiħ. Grazzi. Il-ħidma fuq il-Mafkar 2017 bdiet is-sena li għaddiet meta Enemalta stiednet lill-istudenti u l-letturi tal-Istitut tal-Arti Kreattiva ġewwa l-Emcast sabiex jaslu sal-Marsa Power Station u minna jażlu l-elementi li jridu sabiex joħolqu l-memorja artistika ta' dan is-sit. Morna hemm u għalulna uħorġu xi ħaġa artistika minn dan il-post, uru storja, provaw uħorġu naqa' mill-personalità tagħkom. Dan il-Mafkar huwa ċelebrazzjoni tal-ħiliet artistiċi tal-istudenti tal-Emcast u l-abbiltajiet tekniċi tal-ħaddiema tal-Enemalta li ħadmu flimkien biex illum għandna da riżultat artistiku. Aħna bħala studenti bdejna billi mmorru fuq il-post il-Power Station u bdejna nispiraw ruħna mill-surroundings tagħna, mill-magni li kienu jużaw. Spiċċajna bdejna noħolqu dan iżvilupp ta' disinn. Minn hemmhekk żviluppa id-disinn tal-monument finali. Dan il-proġett kien jinkludi diversi xogħlijiet differenti magħmula minn ħaddiema b'ħiliet differenti. Madwar 150 ruħ fosthom il-ħaddiema tal-Enemalta, l-International Energy Service Center, lecturers u studenti tal-Emcast ħadmu flimkien ma' diversi kumpaniji biex flimkien stajna nagħmlu dan il-monument, installazzjoni b'memorja tal-ħaddiema li ħadmu f'dil Power Station. Għal-bidu mid-dar, l-affarijiet li tqabbilhom ma' Power Station huwa l-elettriku, id-dawl, forsi meta jinqatalek id-dawl u tgerger tnejn. Imma once tmur fil-post, iktar mill-Power Station jisu mekkaniżmu ħaj. Tibda tara il-mekkaniżmu ħaġa waħda unita mal-bniedem. Tibda tara n-nies li kienu jaħdmu hemmhekk kif il-Power Station għalihom hija t-tieni dar. Għalina l-ħaddiema kienet daqsxejn sfida differenti din id-darba. Ridna nippreparaw apparat minn flok biex jeħel fuq impjant ġenerazzjoni din id-darba biex jintrama fuq monument. Għal-bidu kienet diffiċli għax ħafna kienet proġett differenti minn tas-soltu. Bħala environment, il-Power Station meta tidħol ħa tara makkinarju enormi li qatt ma tkun iltqajt miegħu. Proċessi kienu differenti u l-ħaddiema ħassew għad-differenza, kienu jistaqsuna ma fej is-soltu sempliċement pajpa li jom jabdu jiweldjaw hija parti minn rutina, din id-darba kienu iktar konxi ta' qisin u estetika u apparenza biex il-monument jidher sabiħ.
ħdimna flimkien kollaborazzjoni bejn klassijiet tal-Fine Arts u tat-3D. L-istudenti tal-Fine Arts ħadmu iktar fuq il-monument innifsu u aħna ħdimna iktar fuq il-landscaping tal-area madwar il-monument. Ħafna mix-xogħol li jagħmlu l-electricians tagħna ma jidhirx qiegħed moddi taħt dan il-konkos hemm firxa ta' wires u conduits u pajpijiet li kien hemm bżonn biex jasal id-dawl taħt kull fitting li ħad tkun mixawla hawnhekk f'dan is-sit. Id-diżinn finali tal-monument jirrappreżenta l-unità li hija ppreżentata bil-gear wheel li hija x-shape ta' ċirku. Issa l-unità qiegħda ppreżentata bil-ħaddiema li kienu jaħdmu bħala grupp u bħala team throughout these whole years. Dejt nara il-ħaddiema temmek għamlu dawn is-snin kollha jaħdmu hemm. U issa f'daqqa waħda qed iniżlu kollox biex tibda xi ħaġa ġdida. Jiena hawnhekk ili 40 sena naħdem għal Malta u dan monument ifisser ħafna għal ħaddiema li taw ħelithom u l-enerġija kollha daw iż-żminijiet u qed jibqalhom tifkira sabiħa għalihom. U aħna ħassuna xurti jagħti ħafna għaliex huwa parti mill-istorja ta' Malta dan il-post li again ħafna min-nies ma rawhx so qasħa jaraw jiġi dismantled ħlief dawn ir-ritratti tagħna. Nixtieq insellem il-ħaddiema kollha li ħadmu tul dal-65 sena fil-power station tal-lokal. Nixtieq ngħid grazzi wkoll il-ħaddiema li hawn illum impenjati biex sa fl-aħħar il-power station tingħalaq. Iltqajna ma' nies tal-industrija u hija esperjenza sabiħa li tara li dak li qed taħdem fuq u fil-verità jiġi implementat u nkunu nistgħu ngawdu ħanka l qudiem. L-arkati jirrappreżentaw kemm il-passat, il-preżent u l-futur li qegħdin inħarsu lejn a greener future billi nużaw materjali u anke makkinarji li huwa aħjar għall-environment. Huwa sew ukoll li dan il-monument ifakkarna fil-futur sabiħ li ġej tal-lokalità. Futur li għall-inqas jkollna ambjent serenu u aktar nadif. Nistiednu lill-Prim Ministru ta' Malta, Joseph Muscat, sabiex jagħtina l-messaġġ tal-inawgurazzjoni tal-Mafkar 2017. Grazzi ħafna, kollegi, eccellenza, sinjuri, ħbib ta' tmexxija tal-Ene Malta u ta' Shanghai Electric. L-inaugurazzjoni ta' din l-installazzjoni hija simbolu. Simbolu tal-avvanz li jagħmel pajjiżna fil-qasam tal-enerġija. Simbolu ta' avvanz fil-qasam ambjentali, simbolu ta' reġenerazzjoni li qed tajja talih il-Marsa. Din l-installazzjoni artistika f'post fejn qabel kien hawn il-biniet tal-power station hija l-ewwel toma tal-futur ta' dawn l-inħawi, futur ta' reġenerazzjoni, ta' arja nadifa, ta' ftuħ, ta' ġid. Futur li permezz tagħha in-nies tal-Marsa u tan-naħa t'isfel tal-pajjiż mod speċjali jerġgħu jiksbu l-kwalità tal-ħajja li jixraqlhom. Meta sentejn ilu għamilna decommissioning tal-power station tal-Marsa u issa tfejnija darba għal dejjem konna qedna li dakinhar kien jum importanti għall-pajjiż kollu speċjalment tan-naħa t'isfel. Minn dakinhar law fil-fatt studji tal-Ene Malta u rew li verament kellna titjib fil-kwalità tal-arja għan-nies tal-inħawi f'dawn l-aħħar sentejn. Issa wasal il-mument li l-Marsa mhux biss ikollha arja aktar nadifa, iżda anke ambjent aħjar. Bdejna billi intfiet il-power station wara ħafna snin, wara wisq snin. Ġie attirat investiment fil-korsa ta' Zwiemel tal-Marsa u inwiet li mhux ħankun qed nabbondonaw lil-nies tal-Marsa għal dar oħra fejn kif sar qabel kienu jintesew. Imma ħankun qegħdin naraw illi tiddaħħal aktar sigurtà fejn ir-rata ta' kriminalità f'ċertu nħawi
hawnhekk mhijiex aċċettabbli u naraw li ndaħlu post fejn tista' ssir rikreazzjoni onesta għal familji u ġenerazzjoni ta' ġid. Għalhekk huwa importanti li naraw din l-installazzjoni bħala tifkira tas-suċċess li qed nagħmlu fil-qasam tal-enerġija fejn din is-sena se tkun temmejna darba l dejjem l-użu tal-heavy fuel oil. Se nkunu għalaqna b'suċċess l-operazzjoni li permezz tagħha salvajna l-Enemalta li minn mażra ma' l-ekonomija ta' pajjiżna saret kumpanija sostenibbli li tirċievi upgrades minn credit rating agencies internazzjonali. Salvajna wkoll l-impjiegi tal-ħaddiema ta' din il-kumpanija li llum il-ġurnata huma kburin iktar minn qatt qabel li qegħdin jagħmlu parti minn din l-istorja ta' suċċess. U fuq kollox tejjibna l-kwalità tal-arja u raħħasna l-kontijiet għal familji kollha u n-negozji kollha Maltin u Għawċin. Din l-installazzjoni li nixtieq nirringrazzja u ngħid proset lill-Enemalta tal-idea li ġieta u lill-Emcast, lill-istudenti u l-letturi li flimkien mal-ħaddiema għamlu biċċa xogħol ta' ispirazzjoni. Din l-installazzjoni hija għalhekk ukoll simbolu ta' problemi li jsiru opportunitajiet. Minn qasam b'diversi problemi nnexxin ndawru għal qasam li qed jisaħħaħ l-ekonomija tagħna. L-istess issa jrid jisseħħ mod aktar mifrux f'dawn l-inħawi. Fejn minn diversi problemi f'dawn l-inħawi ndawruhom f'opportunitajiet għan-nies tal-Marsa u għan-nies tan-naħa t'isfel tal-pajjiż. Nieħu l-okkażjoni biex nuri l-apprezzament tiegħi għal ħaddiema li ħadmu hawnhekk. Nuri l-apprezzament tiegħi lill-familji li tul dan l-aħħar ġenerazzjonijiet għexu fil-Marsa bis-swit impjant li iniġġes li għal diversi snin sofrew mit-trap iswed f'darhom, sofrew minn asma u mart respiratorju. Mhux il-Marsa biss. Imma l-lokalitajiet kollha bis-swit li għal ħafna snin kienu ikkonsidrati bħala postijiet li m'għandhomx potenzjal. U aħna minflok dumping site qed naraw dan il-post bħala post ta' reġenerazzjoni ekonomika, soċjali u ambjentali qawwija. Fl-aħħar nett nirringrazzja mill-ġdid lil ħaddiema li għamlu dan ix-xogħol kollu li tmexxija tal-Enemalta lill-Ministru Mizzi illi ħadem man-nies kollha illi issa ngħid illi għadna nofs triq. Kumplament tat-triq flimkien mas-Sindku u l-Kunsill u man-nies kollha tal-komunità trid tkun li nikkonsultaw biex naraw kif dan is-sit ħajwassal għall-aqwa futur għal dawn l-inħawi permezz ta' ambjent aħjar u ġenerazzjoni ta' ġid. Proset lil kulħadd. Grazzi ħafna. Fissem il-ħaddiema ta' Enemalta, l-iskultur u l-impjegat tal-istess kumpanija Teddy Tanti qed jippreżenta lil Prim Ministru ta' Malta Joseph Muscat skultura li naqqaxu stess f'waħda mill-ġebel tal-istazzjon, rappreżentazzjoni simbolika li turi s-siparju nieżel fuq il-ġenerazzjoni tal-elettriku fil-Marsa. L-istudenti tal-arti performattiva tal-Istitut tal-Arti Kreattiva se joħduna fi vjaġġ ta' emozzjoni f'dinja ispirata mill-elementi tal-passat, tal-preżent u tal-futur li qed naraw fl-installazzjoni kommemorattiva qudiemna.
Sinjuri, nistidnukom iżżuru l-wirja fotografika mtella mill-istudenti tal-baċċerelat fil-fotografija ġewwa l-MCAST fil-binja li tinstab fuq ix-xelluk tagħkom. Grazzi u l-lejl tajjeb.